Il-Prim Ministru Joseph Muscat iltaqa' mal-Prim Ministru tar-Renju Unit Theresa May. Fi New York fejn huwa impenjat b'laqgħat u sessjonijiet ta' diskussjoni tan-Nazzjonijiet Magħquda, il-Prim Ministru qed ikollu wkoll numru ta' laqgħat bilaterali b'dik ta' May tkun waħda mill-iktar importanti. Dan fid-dawl li r-Renju Unit mistenni jibda l-proċess biex joħroġ mill-Unjoni Ewropea fix-xhur li ġejjin, pajjiżna ikollu l-Presidenza tal-Kunsill Ewropew fil-bidu tas-sena d-dieħla. Kienet ukoll laqgħa importanti minħabba ir-relazzjoni eċċellenti bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-Prim Ministru għamilha ċara li jrid ftehim ġust għal kulħadd, iżda saħaq li jrid ikun hemm distinzjoni ċara bejn min hu fl-Unjoni Ewropea u min mhux. Is-sena dieħla tkun sena kruċjali għall-Unjoni Ewropea u għar-Renju Unit għax tkun is-sena fejn aktar ir-Renju Unit jibda formalment il-proċess biex jitlaq mill-Unjoni Ewropea. Fl-ewwel sitt xhur tas-sena għandna aħna il-Presidenza tal-Kunsill Ewropew u allura hemm possibilità sewwa illi dan il-proċess jaqa' taħt il-Presidenza Maltija. Dak li rridu naraw aħna u dak li tkellimna mal-Prim Ministru May huwa li nkunu ċerti li dan il-proċess ikun ferra żewġ naħat. Aħna rridu li l-Renju Unit ikollu a fair deal għal ħruġ mill-Unjoni Ewropea, ma jistax ikollu imma ftehim li jkun aħjar minn sħubija. They cannot have the cake and eat it, kif jgħidu bl-Ingliż stess. Jiġifieri kwalunkwe ftehim irid ikun viżibilment u b'mod ċar inferjuri minn sħubija.